Minkejja n-nuqqas ta' fidi fih, Ġesu ma jiqafx mill-missjoni tiegħu, anzi, fil-Vanġelu ta' nhar il-Ħadd isieħeb lill-Apostli tiegħu u jibgħathom tnejn biex ixandru l-bxara tajba. Insellmilkom u nistedinkom għal 190 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Forsi il-Vanġelu ta' nhar il-Ħadd jista' jiddawwal xi ftit mill-ewwel qari fil-liturġija tal-kelma. Għandna rakkont tal-profeta Amos illi mis-saltna tan-nofsinhar jiġi mibgħut fis-saltna ta' Iżrael, fis-saltna tat-Tramuntana biex ikun profeta ta' Alla. Ma jiġix aċċettat, imma hu jinsisti illi anki jekk hu ma twelidx profeta, Alla sejjaħlu għal din il-missjoni li jxandar il-kelma ta' Alla, u għal din il-missjoni Amos jobdi minkejja kull oppożizzjoni. Minkejja n-nuqqas ta' fidi fih il-Vanġelu tal-Ħadd li għadda, Ġesu jkompli l-missjoni tiegħu, anzi isieħeb lill-Apostli u jibgħathom tnejn biex ixandru il-bxara tajba. Anzi, l-Evanġelista jgħidilna, l-Evanġelista San Mark jgħidilna illi tom is-seta fuq l-ispirti imnizza u ikmandhom illi isieħbu ix-xandir tal-aħbar it-tajba bil-fejqan tal-morda. It-tnax l-Apostli magħżula minn Ġesu diġà jiġu msejħa biex ikomplu il-missjoni tiegħu tax-xandir tal-aħbar it-tajba, tax-xandir tal-imħabba tal-Alla għall-bnedmin. Ġesu jfakkarhom illi l-istrumenti tax-xandir tagħhom kellha tkun biss il-fiduċja sħiħa fih, ma jieħdu xejn magħhom, imma b'fiduċja sħiħa u fi spirtu kbir ta' ubbidjenza lejn il-kelma ta' Ġesu ixandru l-bxara tajba. U bis-sinjali li jagħmlu, it-tkeċċija tal-ispirti l-ħżiena u l-fejqan tal-morda, ikunu sinjali tal-imħabba tal-Alla u tar-rebħa tiegħu permezz ta' Ġesu fuq il-qawwiet tal-ħażen. Id-dinja tagħna kemm teħtieġ profeti, apostli, illi fiduċja sħiħa fil-qawwa tal-kelma ta' Ġesu u mlaqmin fl-aħbar it-tajba ixandru l-ġmiel tal-Vanġelu. Kemm il-darba jfakkarilna Papa Franġisku li aħna l-kol bis-saħħa tal-Magħmudija profeti u ħabbara tal-ġmiel tal-Vanġelu. Ejjew nilqgħu l-istedina li Ġesu jagħmel lill-Apostli u lilna biex fejn inkunu fiċ-ċirkustanzi ordinarji ta' kuljum, fiduċja sħiħa fil-kelma ta' Ġesu, inxandru il-ġmiel tal-imħabba tal-Alla. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.